Il-ħadd filgħodu miet ta' nies inġabru quddiem iċ-ċentru Laburista tal-Fgura biex jisimgħu d-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Diskors imqanqal ibbażat fuq il-prinċipju ta' moviment li jaffejri jasal u li miegħu jnaqdu eluf kbar ta' nies għax jemmnu li permezz tiegħu Malta se timxi l quddiem. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li mal-moviment qed jingħaqdu n-negozjanti u li se jwasslu għal tkabbir tax-xogħol li minnu se jgawdu l-middle class u żgħir. Sostna li f'dawn id-9 xhur il-poplu qed jara d-differenza bejn gvern li afferi timur b'kuntrarju għall-oppożizzjoni maqsuma u iżolata. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern għandu responsabilità li jibni Malta b'saħħitha mhux biss għas-sena d-dieħla iżda snin li ġejjin. Malta li ma tkunx tajba biss għall-2014 imma Malta li tkun future ready. Malta li tkun lesta għall-futur. Malta li tkun lesta l-2014 imma tkun lesta wkoll għall-2024. Malta li tħares il-qoddim, Malta li tkun modell Ewropew u modell. U għalhekk li dak li qed jagħmel il-Gvern illum qed jagħmlu biex Malta ssir Malta globali. Modell globali ta' kif noħolqu x-xogħol, modell globali ta' kif noħolqu l-innovazzjoni, modell globali imma wkoll ta' drittijiet ċivili. Il-Prim Ministru enfasizza li dan il-Gvern telab maġġoranza b'saħħitha u l-moviment qed ikompli jikkonvinċi iktar nies għax konvinti mill-argumentazzjoni tal-Gvern u l-poplu qed jifhem. Jifhem dan il-poplu huwa sod, dan il-poplu huwa maqut bħal dan il-Gvern li qed jmexxih biex immexxu l qudiem għal Malta Maltija.